Fil-programm disset il-Prim Ministru żvela li jalqu l-ewwel tenders marbuta mal-proġett ta' 50 miljun euro fil-qasam tal-housing. Filwaqt li rimarka kif il-Gvern għandu l-finanzjament tal-proġett, innota li hemm regoli li wieħed irid jimxi magħhom. Bil-biraħ tlula għala il-perjodu ta' objection biex l-ewwel tħammil tal-ewwel postijiet tal-proġett ta' 50 miljun tal-housing ikun lest. Jien kif nista' nibni u nħammel jekk ikun hemm xi ħadd li jagħmel oġġezzjoni għat-tender. Ħanna għodu ngħidu dal-affarijiet kollha fuq good governance. U bad nassigurak li kieku l-ġurnalisti kollha kieku badna u bdejna mingħajr permess, badna u bdejna mingħajr ma noqogħdu nistennew li l-objection period għat-tender jala jgħidulna qegħdin tagħmlu skandlu battu bnejtu mingħajr ma tkom permess. Kif nista' nagħmlu jien dan kollu? Joseph Muscat mela ċara li l-għajnuniet li l-Gvern qed jagħti lil dawk bidħul baxx mhumiex miżuri ta' sena. Fisser kif inizjattivi bħal in-work benefit u l-għajnuna supplementari qegħdin hemm biex jibqgħu jkunu msaħħa fl-istess ħin li l-pajjiż jibqa' jnaqqas id-deficit skont il-pjan tal-Gvern. Qal u qed ngħidu li l-minimum wage kif inhi mhijiex biżżejjed u allura ħajidħol il-Gvern ħajibqa' b'din l-intervenzjoni, intervenzjoni permanenti ta' kull sena li ħankunu għaddejjin fuqha. Imma over and above. Ġifieri ġiġaw inti x'ottimist li ħajkun hemm ftehim u għaddej bl-intervention kull sena. Tajt li mhux ftehim da. L-in-work benefit mhuwiex ta' sena. L-għajnuna supplementari mhuwiex ta' sena. Jiġifieri dak li qegħdin ngħidu aħna mhijiex ta' darba biss illi b'tali mod għax mhijiex sostenibbli, hija sostenibbli. Minkejja dan, iddikjara l-Prim Ministru, il-paga minima mhijiex biżżejjed biex tajjax familja biha u għalhekk se jibdew diskussjonijiet dwarha mal-imsieħba soċjali. Dawn id-diskussjonijiet se jitmexxew mid-Deputat Prim Ministru Louis Grech u l-Prim Ministru qal li se jintrabat li jipprova jwasslu l-imsieħba soċjali għal kunsens. Tkellem ukoll dwar il-fond ta' 8 miljun euro biex jissolvew l-inġustizzji. Fond għas-sena d-dieħla li mistenni jkun imġeddet fis-snin li ġejjin. Tewwettqu weda elettorali. Din hija sitwazzjoni fejn ġbarna flimkien numru ta' każijiet fejn kienu tħallew dawn fil-limbu. Għal snin sħaħ, poġġew taħt it-tapit, il-Gvern ta' qabel kien jgħidilhom jekk tridu daħlun il-qorti, kien hemm min daħħalhom il-qorti, kien hemm każ minnhom li diġà ntrebaħ tal-Malta Electricity Board ftit li xenderet fil-gazzetti fejn dawn ingħataw raġun mill-qorti dawn il-pensjonanti tal-Malta Electricity Board. U aħna qegħdin ngħidu iktar milli noqogħdu nagħmlu piecemeal, ħaniffurmaw dan il-fond, tfajna 8 miljuni. Aħna nemmnu illi fit 8 snin all things being equal nistgħu jkollna biżżejjed flus biex insolvu l-kwistjonijiet kollha. Il-Prim Ministru fisser li għandu jkun hemm negozjati ma' dietu unions biex finalment jintlaħaq kompromess.